Għakom l-ura maħna, grazzi tal-għedin nisegu niskata wasal il-ħin. Uwa ħin favoriti għaj, għaxina nħob ħafna l-mużika, nħob ħafna l-festivals u reġa wasal il-ħin biex nlaqqakom ma żewġ partecipanti oħra għal-festival tal-Malta Song. Fil-fatt nixtieq nfakkar lit-telespettaturi tagħna illi l-festival se jsir bejn 17 u 19 ta' frar għandna palissa qed inlaqgħukom ma' 22 semi finalista. Fil-fatt minnhom imbagħad għat 19 se jintażlu 16 il-finalista biex imbagħad ġurija tkun tista' tagħżel il-kantant kantanta jew grupp rebbieħ biex finalment imbagħad jekk Alla jrid f'Mejju jirrappreżentaw il-pajjiżna f'Turin ġewwa l-Italja. U llum miegħi fl-istudio għaliex qiegħda hawnhekk magħna Anna Lil Ġada li hija kantanta li llum il-ġurnata qed tikseb popolarità għal għandi għax qabel konna nejdu ġada jgħat tifla ta' ġejemvin. Okay? Imma illum il-ġurnata ġada hija il-kantanta illi se tirrapprezenta propju li la nifisa għax qabel konna rajnija ħafna drabi anke mal-papa tagħha tispent kanta. Kif inti? Ninsab tajba, grazzi, grazzi tal-istedina. Pjaċir tiegħek, grazzi tal-ilqajtu l-istedina tagħna u fuq in-naħa l-oħra grazzi għat-teknoloġija għandna lil Rakel Galdes Briffa. Kif inti Rakel? Inselmule. Grazzi tal-qeda magħna wkoll Rakel. Naturalment aħna min-naħa tagħna qegħdin hawnhekk biex insiru nafukom kemm xejn aħjar u illum iż-żewġ kantanti li għandna it-tnejn se jinterpretaw kompożizzjoni ta' ukoll kantant li se jkun m'għandek ma niżbaljax nhar il-ġimgħa illi għandu ħafna kompożizzjonijiet f'dan il-festival ukoll qed nirreferi għal Aiden Kassar. Fil-fatt Rakel se tinterpreta l-kanzunetta Over You, awtur u kompożitur huwa Aiden Kassar, l-istess bħal Ġada Rivelazzjon u l-kompożitur u l-awtur huwa wkoll Aiden Kassar. Kif taħdem is-sistema? Affiċinajtuh intom li l-Aiden biex jikkomponilkom, x'kienet kellkom sem anki fil-kompożizzjoni? Ħan nisimgħu lil-Ġada, mbagħad nitkellmu ftit anke ma' Rakel. Ekku, jien u Aiden mor way back, Aiden jisu hija tal-mużika ngħidlu jiena. Jiena mort fuq għaliex naf li Aiden ħajfhem eżattament jiena x'ritt, spjegajtlu bejn wieħed u ieħor jiena x'ritt u nħallqet Revelazzjon. Aħna ħdimnija onestament xorta xtaqt naħdem Maiden, imma mal ismajna Revelazzjon ħarsna jiexu xi nodna, alright, irridu nistgħu nittjaw għal Eurovision. It-titlu sabiħ. It-titlu Revelazzjon, what are you going to reveal? Revelazzjon ekku hija it's a surprise. It's a deep love song, infatti. Però Belid? It's not. It's modern R&B, reggaeton. Tirrapprezenta relazzjonijiet li huma too good to be true u dejjem ikun hemm xi sorpriża minħabb tar-raġel li fil-verità he's a snake. Isma? Ħankomplu nitkellmu propju dwar dan. Rakel, inti kif ħadmet is-sistema tiegħek ta' Aiden u fil-verità kellek sem anke fil-kompożizzjoni ġifieri għatlux tixtieq il għaliex kemm hu sabiħ li inti meta tiġi biex tinterpreta kanzunetta tkun qed tinterpreta dak li joħroġ mill-qalb minn ġewwa. Mxek, għara, jino għajdin l-istess morru way back, konna sifirna u kol flimken fuq kant, u għemmek s-sena nafu xuxin u bħajna f-kontat. S-sena l-ohra ħdim tu kol mija u festival liħor lokali, u su minn għemmek fimna x-jaħdem u x-majaħdimx. Allora, su u jifem aktar x-ixtaqt jena mill-istajt nifemu jena bil-klim. Allora, bada jaħdem fuq il-song, semma Healing, oġbitni ħafna, un bat minn emmek bħajna raħad mfuqa, emmek ħarġet over, un bat il-lirika ġiet l-ħar ħarġa ġivira usbajna l-mużika, un bat laqna minn emmek. L-istil u għaktar belit u għaktar l-istil tijaj, u t-relata fuq meta taddi minn zmin ħazin, għet t-prova taddi għadek fil-proċess, u ħafna nis jistaw jirrata u maħħa għax kulħadd xi darba jew oħra qed niżmin ħażin imma trek ħares il qoddim. Ekku, sa dan it-tant inti l-karriera tiegħek tmur lura wkoll ħafna snin mill-2013 jekk ma niżbaljax għal fatt li kien l-ewwel festival li qatt tipparteċipajt bih b'xi kanzunetta tal-pupi jekk ma niżbaljax. Eħe, dak kien l-ewwel darba ara il inkanta meta kont żgħira ġi dejjem kien ċarta l-ixtaqt. Ma kont nibda nieqaf. Imbagħad fil-2013 qed ħanet fa' song għal dak il-festival partikolari kien jisimha mhux pupa biss, għadhom isemmu ilis għallum.
Kienet vera ħelwa, Għax kienet marret tajjeb bħala kanzunetta u kollu xek. Kienet vera ntoġbot, kienet damet ndaq u koll. Mbagħad minn hemmhekk bqajt sejra Eurovision, l-iktar Eurovision xi vera ħasem tliet darbiet. U din hija l-ewwel darba tiegħi. Mbagħad kelli festival. Esperjenza tal-festival lokali għandek anke internazzjonalment u allura forsi dik tkun tista' tgħinek xi ftit ukoll u xek. Iva, u xi kultant le, il-bira bdejt insemmiha, l-ewwel Eurovision li ħadsem tant ma kontx naf x'inhu ġej għalija li ma panikajt xejn ġi ma ħsibt fuq xejn. Issa peress li naf kemm ħajaraw in-nies, kemm ħataqla kummenti wara, kemm fil-verità jgħin u kemm hija pjattaforma kbira, allura hekk taħseb kollox itriplu. Imma fil-verità tiegħi mbagħad għax xejn tisma' mhux ħana melek għax ma taħdimx wala ħana melek. Ma ġifiri miżewx naħat. U ġada, x'tgħidilna dwar dan għax ġada wkoll ħadet sehem fil-Malta Song for Europe, inti ipparteċipajt anke internazzjonalment jekk ma niżbaljax anke l-Junior. Iva, kellna opportunità nitlaq bħala backing vocalist u żeffina wkoll. Taqbel ma dak li qed tgħidilna Rakel? Naqbel għaliex jiena pereżempju kemm il-darba mmur lura anke fuq YouTube noqgħod nara l-performances tiegħi u ngħid dik il-ħaġa ħadmet jew dik il-ħaġa hemm bżonn li tinbidel. Naħseb huma affarijiet importanti ħafna biex ovvjament dejjem toħroġ l-aħjar milli tista' ħanejtek. Ekku, u bla dubju kemm ilha li tħabbret il-lista ta' finalisti jew semifinalisti, żguratkom ma waqaftux taħżmu, ma waqaftux tippjanaw, ma waqaftux anki tirranġaw il-performance tagħkom biex dawk it-tlet minuti jkunu l-aħjar tlet minuti illi wieħed jista' naturalment anki iwassal. X'inhuma l-preparazzjonijiet li qegħdin tagħmlu? Hemm ħafna preparazzjonijiet minn dak mill-latta viżwal, mill-latta vokalment. Għax illum titħares lin kollox hekk holistikament. Jiena nemmen ħafna bil-performance naħseb hija xi ħaġa li it can change the song, it can raise it, ġifieri u importanti immens. Kollox jott, minnanka latta ta' make-up, latta outfit, kollox u importanti, ġviri kollox juhu l-ħin tiju. Għawnek għaddi zewġ tfajliet, għandi l-Rakel u koll fuq il-naħa l-oħra. Rakel, inti l-istess, naturalment il-pjaniet illi forsi jikkombinaw dak kollu, dak il-show kollu li se naraw dawk it-tlet minuti, kif qed taħdem fuq? Ara, qabel kont kollha xi ħarġi issa le, għax daw l-affarijiet li tgħallem, ara għadu tibda minn qabel. Kollox xo, kif qed issemmu, ġifieri make-up, xar, outfit, x'ha jiġri on stage, x'ha tagħmel. Jiena ħab inħalli għandna naturali, ġifieri ma nħobbx nippjana ħafna minn qabel x'ha jsir on stage jiena x'ħa nagħmel on stage. Imma fil-verità tippjana wkollu għax ma tistax tħalli kollox għal dik il-ġimgħa għax imbagħad jiġi stress. U jkollok ħafna panik u dak ma m'għandekx tambih fil-verità l-aħħar ġimgħa. Sa dan intant imma għandi żewġ tfajliet żbieħ hawnhekk, min jaf kemm se tkunu żbieħ anki on stage allura jien naf l-istilisti tagħkom min jaf x'qed jippjanaw għalikom, xi ħaġa li tikkumbina anki mal-istorja li se naraw jew l-act li ħanaraw biex tifmuni eżattament anki dikinhar wieħedkom se tkunu on stage jew se jkollkom min jakkumpanjakom. Għalmelu nħu xi ħaġa minn għandhom dawn it-tfajliet. Nibda jiena. Fidejk ġada. Nista' ngħid li l-hemm m'iniex ħankun waħdi, ovvjament ħafna jafu li apparti l-kantina għandi sfin u appassjoni kbir ieħor. U allura diġà għatli li l-kanzunetta tiegħek se nisimgħuha dalwaqt ta' għandek daqsxejn moviment allura jista' jonqos. Ekku. Tajjeb, mhix se tkun waħda. Inti Rakel. Jiena ħankun waħdi. Għax inti għandek belid f'dan il-każ. Eżatt, u ħanaħdmu aktar viżwal u hekk, allura naħseb jew aktar pressure fuqi. Imma issa naraw. Ifimni, jaqgħu ma jaqgħux ta' għax inti tiddependi minnek biss meta ikollok oħrajn miegħek isek trid jew ma tridx tittara ħadd ieħor xi jkun qed jagħmel, però jiena parir intik. Importanti int l-ewwel u mbagħad dawk li se jkunu qed jakkumpanjawk. Ħanibdew nisimgħu ftit anki il-kanzunetti ta' dawn iż-żewġ tfajliet żbieħ li għandna magħna. Ħanisimgħu lil Rakel il-kompożizzjoni hija Klimu Mużika ta' Aidin Kassar Over You. He said I need some time to heal me. Through it all, I thought it's easy. But this is the way it goes.
Is it the way you know? A promise till the end of time. Sing to me cause I'm your eye. If I ever make it home, if I make your heart my home. In these crazy times I hope to find someone who doesn't want anything from me. Cause I've been tired of losing patience. Can somebody help me? Can somebody save me? And I hope I love me as much as you do. Cause everybody wants that something, but I want nothing. Cause if I'm being honest, I don't believe. If I'm being honest, I don't believe. Beled illi tatna Raquel u jekkalla jrid ħankuna nistgħu nsegwu l-lekt tagħha kollu propju fil-festival illi ser isir ftit tal-ġranet oħra xi sa beda litteralment beda l-countdown. Tiġi nisimgħu l-kanzunetta ta' Ġada, ħa naraw daqsxejn, imbagħad finalment inkunna nistgħu nitkellmu ma' Raquel u ma' Ġada u nikkonkludu hawnhekk. Ħa naraw l-kanzunetta ta' Ġada. Rivelazzjon. Black tie, black jeans. Looking at her while she's looking at me. Hey, we're gonna fly high tonight. Just you and me. Is this all? Is this a destiny? Come be my remedy, babe. Armani Bianco is looking so wetter than ever. Isn't it bueno the way you put my mood on? So baby, let go. The beat and got over the tempo. You take me up, then take me way low. Oh, it's revelation. The way you kept me, I'm losing control. It's revelation. It's revelation. Take me down at ease. I'm begging hard, so please. It's a touch, one touch for the mood right. Infakkar lit-telespettaturi tagħna li dan il-festival se jsir bejn is-17 u t-19 ta' frar, però nixtieq infakkar xi ħaġa oħra, xi ħaġa li intennija kuljum hawnhekk. Aħna nistgħu nagħtu s-sem tagħna wkoll it-telespettaturi tagħna jistgħu jivvutaw għal kantant, kantanta jew grupp jew inkella għal kanzunetta favorita tagħhom illa li se nkunu parti anke mill-ġurija. Ġada u għandi li Raquel forsi nkun nista' nisma' lilhom anki dwar xi drilhom propju dwar dan u forsi anki issa jekk alla jrid li telespettaturi tagħna jistgħu jagħtu s-sem tagħhom il-messaġġ minn għandkom lit-telespettaturi. Eko, jina nemmen ħafna li hemm bżonn li iktar nies jagħtu semhom. Ħafna nies isegu forsi ma jivvutawx għal kantant jew diska favorita, però huwa importanti għaliex huma jridu jkunu dawk li jażlu il-kanzunetta li jemnu li tista' tmur tajjeb ovvjament barra minn Malta. Jina minn hawnhekk telespettaturi li qed seguna ngħidilhom li din il-kanzunetta Revelazzjon ħloqta biex propju nagħmel dak li nemmen bih jiena li huwa isfinu l-kant imħallat. Allura qed naħdem bil-kbir ovvjament biex nagħti l-aħjar li nista' fuq. Bla dubju m'għandix dubju li kollha se tkunu qegħdin tagħtu l-aħjar tagħkom propju anki f'dawk it-tliet serati li se nassistu għalihom anki fuq Television Malta. Raquel. Ara jiena l-ewwel ħaġa fiex ninżel minn fuq l-istejġ li nagħmel nidħol Facebook u nara kemm ikun hemm kummenti se jekk dawk in-nies kollha
jivvotaw u kol tajab ħafna. Mux dik li taġi, il-kontrat ta' ġabli l-għom xtant ikun hemm opinjonijiet. Mbagħad finalment u xifieri over u hija jiena, hija x'inħobb nagħmel jiena u l-istil tiegħi. Allura jekk ovvjament toġobkom, napprezza ħafna jekk tivvutawli. Mela, Rakel semmit xi ħaġa u forsi ġadda tkun tista' tikkummenta wkoll u nisimgħu il Rakel tikkummenta. Jaffetwawkom il-posts li jikdbu fuq is-social media illa li xkultant posts jollukom mola s-sema u jkun hemm posts oħrajn li jkunu ejja ngħidu għax kont se ngħid vendikattivi, jkunu kattivi imma jkun hemm ċertu posts li jien li m'għandix naqsam ma' ħadd mill-kantanti imma jekk tkun it-tifla tiegħi naħseb inħossa tweġġani. X'tgħidu li dwar dan intom qabel ma nikkonkludu? Jien stanejt li għalbidu ovvjament ċertu kummenti bla matrit iwaqgħu każin. Bl-ewwel kanzunetta ta' tiegħi Seconds Away propju kien hemm kummenti li ngħid jistgħu jiġu evitati għaliex huma naħseb too much. Però bl-esperjenza u l-mur ġurnata ngħid kulħadd għandu opinjoni u brava ma taffettwanix daqs. Brava, ħalli ma titkissirx għax intom qegħdin hemmhekk biex tieħdu gost u naturalment tagħmlu l-aħjar tagħkom. Rakel f'idejk ħanikkonkludu. Jiena minnaħa tiegħi sakemm inkun komda jiena nkun ħadim talija u qiegħda konfidenti biżejjed li dik jiena u komda eżatt kif kifet tgħidu kulħadd għandu opinjoni, okej ma jimportax. Laqwa li nkun komda kif qed nidher jiena kif qed nistema'. Jekk inkun kuntent hekk ma jimportax. Bravi, kemm għandi kantanti maturi llum mistednin fil-programm tagħna. Nixtieq nirringrazzjakom Ġada, Rakel, grazzi ħafna anki ta' din l-intervista almenu sirna nafukom kemm xejn mill-viċin anki telespettaturi ta' Niskata issa nħeġġiġhom biex jibqgħu jsegu dak kollu ta' kuljum fuq Television Malta li qegħdin inwaslu propju biex finalment nassistu għal dawk it-tliet serati tal-Malta Song. Grazzi ħafna, nawguralkom mill-qalb. Grazzi Rakel. Grazzi. Grazzi, grazzi. Ħaniċċaqlaq ħamur ħdejn Hermin illa li x'għandna lil Hermin.